Merħba, nixtieq nilqakom għal dan il-video li din id-darba ser nagħmlu dwar il-programm ta' Xarabank illi sar il-ġimgħa li għaddiet li fih diskutew il-każ ta' Angelik u dak kollu li qiegħed iseħħ allegatament f'Borċinadur fid-dar tiegħu. Jiena mhix ser nikkumenta issa dwar ovvjament il-programm tiegħek, ma ser għamilt ċertu punti jiena nixtieq fil-fatt ngħid illi qaqqas biss rajtu l-programm jiena kont il-ġimgħa dan ġibdu l-attenzjoni fuq il-Facebook u ovvjament jien ma kontx naf fuq x'kien il-programm u kien hemm tiegħi għalli issa ngħaddi kien irrekordjat u għaddi li CD u qatt naraħ bil-kwiet. U niżel ċertu punti dwar il-mistoqsijiet li saru l-Angelik minn Peppi Azzopardi u nixtieq billi nibda ngħid li dan mhuwiex każ battajt li tista' tikkummenta mingħajr ma tidħol daqsxejn fid-dettall. L-issue kollha fiha xtont ġifieri u dan irridu nħarsu lejh minn żewġ aspetti. One illi din l-issue kollha illi qiegħda ssir bħalissa Angelik biha qiegħed jesponi lill-familja tiegħu għal-redikolu mal-massa tan-nies. Issa din il-ħaġa biss iġġalek taħseb tajt imma dan il-bniedem f'sens sieħ għal xi qiegħed jagħmel hekk. Kieku f'sens sieħ mhix sar joqgħod jesponi l-familja tiegħu għar-redikolu ma' kulħadd u mbagħad fuq it-televiżjoni. Tista' tħares lejn mod ieħor. Jista' jkun illi l-każ ta' Angelik huwa veru. Jiena għandi d-dubji tiegħi. M'iniex ser ngħid illi Angelik giddieb jew qiegħed jixxena għalkemm rajt ċertu affarijiet illi jiena li mhumiex veru li qed jagħmel Angelik ġifieri. Imma fl-istess ħin hemm affarijiet oħra li tiġaluni naħseb illi għax il-familja qiegħda tappoġġjah, qiegħda hand in hand miegħu. Ankemm it-tifel tiegħu qiegħed jaqla dan mill-iskola mhux qiegħed jiġibu li xu stess għalhekk u stess ikkonferma mhux qed jiġibu li imma sabu stess il-ħin kollu jaddowlu l-botti u jaqbdu miegħu. Da mhux sew. Okej, ovvjament, nies meta jaraw affarijiet bħal dawn jaddowlek il-botti kemm biex jgħaddu żmien bik biex jieħdu pjaċirhom. Jadduk passat, u nkella il-għaliex biex jaqbdu miegħek għal-kattiverja tal-punt. Jiġifieri da Angelik jaf bihom, ovvjament, ġdat jgħaddu minnhom kull jum din il-familja. Allura x'hemm wara? Għaliex Angelik qiegħed ikompli. Din l-issue għaliex qiegħed ikompli meta hu qiegħed jara l-familja tiegħu minn xi xini għaddejja. Orret, fuq il-programm ta' Xarabank rajna ħafna nies li jappoġġjaw lill-Angelik, imma daw kienu ftit mijiet, sorry, hemmhekk ma kienx hemm kien hemm ftit minn nies. Imma kien hemm daw hemm il-ftit mijiet li jmorru Borċinadur ma' Angelik jitolbu. Imma barra minn daw hemm mijiet ta' eluf wara nies illi hemm ftit minnhom jaqblu miegħu forsi. Imma minn dawk il-mijiet ta' eluf illi ma jaqblux miegħu. Min jaf dawn meta raw il-programm x'qalu, min jaf kemm ikkummentaw, min jaf kemm id-dieħku bieħdaw. Allura hemm xi ħaġa żgur għaddejja ma tistax taqbad taqta' l-kundanna hemm tgħid m'hemm xejn għax kieku jiena qiegħed nagħmel xi ħaġa biex niġbed l-attenzjoni tal-midja sewwa ma fl-istess ħin qiegħed impoġġi lill-familja tiegħi f'ċertu ċirkostanzi li n-nies qegħdin jarawhom u jgħadduhom passata kull darba li ħarsu lew kull darba li jarawhom fit-triq
Jiena nieqaf nagħmilha kieku qed nagħmel dawn l-affarijiet, imma Angelik mhux qiegħed jieqaf, anzi sar ikompli. Allura għalhekk hemm xi ħaġa illi fl-opinjoni tiegħi mhix qed tagħmel din is-sitwazzjoni faċli. Sewa biex bniedem jaqta' kundanna u jgħid dan kollu fals. Jiena li kelli ngħid dwar din id-drive li Angelik għandu, issa sejħa sopranaturali divina jiena ġast qiegħed jimmaġinaw u qiegħed jixxerja mal-familja tiegħu u l-familja tiegħu tant tħobbu illa qiegħda tappoġġjah jista' jkun ukoll. Din id-drive irridu naraw x'inhi. Xarabank diġà beda jindaga, ilu infatti jindaga diversi snin. Jiena għamil niżżel ċertu punti fil-karta tiegħi, qed inħares lejha bħalissa u nixtieq nibda bl-ewwel punt, l-ewwel mistoqsija infatti illi staqsaw biex mistoqsija kienet anzi kienet ħaġa li meta beda jistaqsih Peppi lill-Angelik. Jiena għandlit li ċertu ċertu il-kuxjenza mill-ewwel, din hija xi ħaġa mhijiex realistika se tinduna mill-ewwel. U ser nitkellem dwar l-Ewkaristija. L-Ewkaristija għal min ma jifhimx mhijiex ħaġa. Issa naf li ser ninstema' kraħina ngħidha li ovvjament ser nistema' kraħ ma' dawk in-nies illi m'għandhomx idea tal-ġerarkija ekklesjastika Rumana. Dawk illi m'għandhomx idea dawn li se jarawni jikraħ. Ser nitkellem dwar l-Ewkaristija. X'inhi l-Ewkaristija? Qed jagħmluha ħaġa kbira fil-programm ta' Xarabank, il-kwistjoni kollha ta' Angelik. Meta dan irċieva l-Ewkaristija l-ostja sewwa b'mod li ma nistax nifhem kif di għalkemm jiena nipprattika l-ispiritwalità u nistudja l-ispiritwalità wkoll minn aspett fiżiku u minn aspett spiritwali wkoll. Ma nistax nifhem din kif ġietu din l-ostja ġoħal, ma nistax nifhem. U il-mod kif ġlat, mela għandek il-kamera qiegħda hawnhekk sewwa u Angelik u l-raġel li l-persuna l-oħra ġej lejn il-kamera mela huma jafu li ġejn il-kamera, speċjalment Angelik jaf li ġej lejn il-kamera, sar il-kamera. Eżatt kif jifku fejn il-kamera, jagħmlu xulxin, Angelik ħares lil il-kamera biex tidher żgur l-ostja u jinżel għall-kopteħ u joħroġ irsilu barra. Issa dawn għamluha fatta illi dan jittaf xi ħaġa mirakoluża bagħtiet ilu l-Madonna din l-ostja ma nistax nifhem. Affarijiet spiritwali ma jsiru xejn. Imma dwar da se nitkellem daqsxejn oħra l-qudiem. Issa il-punt li qed nitkellem dwar huwa l-Ewkaristija u ser nagħmel ċertu kummenti dwar l-Ewkaristija xi tfisser. Fil-verità xi tfisser di. Inti minn għalik illi l-ostja tirċeviha biex tirċievi lil Ġesu ġo fik. Mela din hija redikolata, kbira, immens kbira. Għaliex? Inti għandek għalfejn tirċievi din l-ostja, tieħu din l-ostja u tikola biex inti ikollok il-Ġesu ġo fik, tajbi ma dak is-simbolu. Imma għalfejn dan is-simbolu li m'hemmx għalfejn, dawn huma ċeremonji żejda. Jekk tidħol fl-okkult iswed, l-Ewkaristija tifforma parti minn ritwal sataniku sewwa għaliex il-quċċata tal-ġerarkija ekklesjastika Rumana infatti hija satanika. Hija satanika, setta satanika. Il-Ġesu aqqas biss jikkalkolaw il-qassiss tal-lokal
għax ma jafx x'inhu jiġri. Sewwa, bħal Dun George dan li der fuq il-programm, dak ma m'għandux idea x'inhu jiġri ġifieri. U se nitkellem dwar xi kummenti wkoll li qal fil-pen. L-Ewkaristija hija ritwal sataniku u qiegħda hemm biex inti tikkommetti dan ir-reat għax huwa reat sewwa, qed tikkommetti dan ir-reat ritwal iswed għal kemm il-darba inti qiegħed tibla l-ostja jew tikolla l-ostja. Sewwa, u dan xi jfisser? Il-qassis konxju jew le qiegħed tik l-ostja u qed jgħidlek il-ġisem ta' Kristu u inti qiegħed tieklu il-ġisem ta' Kristu, tismagħha wkoll kera di tiekol il-ġisem ta' Kristu. Din mhija xejn sewwa. X'inhu jiġri fuq dan il-proċess iswed ikraħ? Inti qiegħed tieklu. U wara fejn se tmur tarbieħ. Il-ġisem ta' Kristu qiegħed tieklu mhux qiegħed is-simbolu mhux qiegħed biex tirċievi ġo fik. Illa li aħna kif diġà spjegat il-videos aħna niffurmaw parti minn kollox minn ħolqien. Aħna parti minn ħolqien. Sewwa, mela la parti minn ħolqien. U Ġesu u Alla il-konxu Ġesu u il-konxu sewwa u il-konxu ta' dan l-univers. U aħna parti minn dan l-univers. U aħna parti mill-konxu għax aħna konxu. Mela kif inti qed tippretendi li minn dan is-simbolu qed tirċievi lil Ġesu ġo fik jekk inti diġà parti minn Ġesu u Ġesu parti minnek. Li ma nistax nifhimha jiena. Dan huwa l-eżoteriku fir-reliġjon. U għamilt infatti video ieħor li jismu l-eżoteriku fir-reliġjon. Min irid jidħol fuq YouTube jikteb l-eżoteriku fir-reliġjon u jara l-videos here. Jiġifieri dan huwa ritwal iswed illi l-Knisja hija konxja ovvjament, hija konxja hija setta satanika. Imma kif diġà il-livelli tisfel fejn hemm il-qassisin ta' rank mhix daqshekk għolja ma jafuhomx dawn l-affarijiet, mhumiex konxi u meta bniedem bħali imur li tkellem ma' xi qassis dwar fuq dawn l-affarijiet, sewwa il-qassis ovvjament se jitħawija. Ira għaliex dan ma jafx bihom, ma jafx. Mela din li tirċievi l-ostja dak huwa ritwal iswed, ritwal sataniku biex inti tiekol lil Ġesu, sew mela dawn qed iqajmuh kuljum u joqtluh kuljum lil Ġesu. Qed iqajmuh u joqtluh kuljum. Mela l-Knisja jekk jogħġbok għandha dan il-poter, għandha din l-awtorità li lil Ġesu tqajmu u toqtlu kuljum. Sewwa. In-nies li ilhom imorru l-quddies ma nistax nifhem kif dawn l-affarijiet ma jgħaddulhomx minn moħħhom għax dawn mhux daqshekk profondi. Qed jgħidlek kull il-ġisem ta' Kristu, ma kemm Madonna. Da tkun xi espert, tkun xi filosfu, da tittanalizza l-Bibja mill-bidu sal-aħħar biex tirrealizza li dan huwa ritwal negattiv. Dan huwa ritwal negattiv. 100%. U jien naf 100% ċertissimu li dan huwa ritwal negattiv sataniku. Se norbot xi ħaġa oħra mal-Knisja Kattolika qabel ma ngħaddi għal punt li jmiss. Inti meta tidħol ġo Knisja, x'tara? Tara kurċifiż kbir ta' Ġesu. Sewwa, dan huwa negattiv. Jiena hija negattiv. Jien jekk inħobb lil xi ħadd, sewwa, ġoddar tiegħi li din il-persuna sa nagħmel xi ħaġa, simbolu, it-tratt jew xi ħaġa illi tikkommemorizza lil dan il-bniedem fil-ħajja fl-iżjed punt ta' ħajtu fejn kien l-iżjed ferħan. U dak il-dender mela fraġellat hemmhekk imsallab. Il-Knisja hekk tridel taraħ, imsallab u fraġellat u imsawad
U għaru jien, ma titfax statwa ta' Ġesu fejn kien fl-aħjar tiegħu qiegħed jitbissem le hemmhekk wara xaba bħal-dik. Din għalija dak simbolu negattiv. Jien hekk naħsibha, imma dan huwa simbolu negattiv. Qiegħed f'kull knisja da. Dan minflok ma jqilbu rasu l-isfel. Is-salib sewwa qed jagħmlu hekk, imma dak il-mod. Jien hekk irid nara persuna li nħobb. Le, rridx nara f'dik il-kondizzjoni f'dak l-istat, irrid nara sewwa. Mela neħħeħ minn hemm dak il-kurċifiss. Nafu warrajt li salbuh. Sewwa għalkemm m'hemmx evidenza. Jista' jkun mhix veru salbuh, ma insomma mhix kwestjoni. Imma jekk għal min jemmen, jgħidlek jien naf li salbuh, hemm għalfejn torini kull darba li nidħalew, għaliex dija negattiva u l-Knisja qiegħda titrasmetti dik il-negattività sewwa mingħajr ma n-nies is-segwaċi tagħha waqt jindunaw iridaw. It-tieni punt li xtaqt nitkellem dwaru hija il-mistoqsija illi Peppi staqsa lill-Angelik. Għallu biex tħobbek il-Madonna. L-ewwel ma staqsih għallu inti ma tafx skola u xek, għallu qabes. Ikkonferma Angelik għallu li għallu jiena jekk smajt sew għallu qasaw levels m'għandu jiena jew ma nafx għal xi ħaġa hekk insomma. Għallu allura biex tkellmek il-Madonna għallu. Għallu bil-Malti tkellimna, għallu jena ma naf bil-Inglis, għal-jaw nafti bil-Inglis, imma għalli tkellmu bil-Malti. Sarwa, jien meta għal din il-ħaġa. Diġà moġbitni xil-bicċa, sarwa li si post spirituali, u għed tkellmu bil-Malti. L-ewwel qed id-divinità titkellem bil-lingwa tad-dawl. Sewwa. Għal min jifhem fl-ispiritualità dawn li huma affarijiet ovvji. Imma min ma jifhimx jibla skużi kollox. Mela, għallu li kelmetu bil-Malti da. U saħan seta tgħidlu affarijiet hemm kliem da lill-Angelik sewwa skontu. Illi qas jifhimhom daqs qatt ma semagħhom. U idur fuq is-segwaċi tiegħu jew dawk li jkunu hemm miegħu jiġi li jispjegawlu huma. U jgħidilhom il-kelma għas ikun jaf x'inhi u jgħidulu jgħidulu huma xi tfisser il-kelma. U għal-ġieli toqgħod tispellihomlu il-Madonna il-kliem. Tispellihomlu. Ma nafx jiena. Ħanispjega daqsxejn meta jkollok kuntatt spirituali kif ikun sewwa. Dan il-kuntatt spirituali li qed ikollu Angelik jiena għalija falz. Kompletament falz. Għaliex? Għaliex kuntatt spirituali meta bniedem qed jestabilixxi kuntatt spirituali jew stabilixxi kuntatt spirituali mingħajr ma ritu jew għax ritu il-kuntatt isir b'dan il-mod. Mhix bil-kliem, sewwa, issa int għaref kemm int għaref. Ma jimpurtanix biex se titkellem din l-entità spirituali, biex dawn kif diġà jitkellmu bil-lingwa tad-dawl. Okay? Issa tistaqsilix kif inhi din il-lingwa għax ma nistax nispjegaw affarijiet spirituali. Ħafna drabi ma tispjegahomx. Mela, inti dawn ma tismagħhomx, itħosshom u l-kliem ma tistax tħossu u dawn laqqas biss huma kliem aħna ngħidula lingwa biex nirreferu għal xi ħaġa biex nifthem fuq xi biex inkunu nafu għal xi qegħdin nirreferu qed nsejħula lingwa għax laqqas biss naf x'inhija li hija tirċievi ċertu enerġija ġo fik inti u ġismek illa li huwa intelligenti sewwa
qiegħed jgħaddihom lil moħħok u moħħok qed joħloqhom f'sens biex inti tifhimhom. Hekk isir kuntatt spiritwali u toqgħodx tiġi tgħidli illi qed tkellmu bil-Malti dan u xi kultant ma jifhimx u toqgħod tisper lilu l-kliem. Għax dan li qed jgħid jiena għalija mhux qed inennu skużi dan. Għax jiena naf kif inhuma dawn l-affarijiet. Jekk jiġi wieħed u jgħidli isma' kelli kuntatt spiritwali ta' u bdiet tkellimni jien naf bil-Grieg. Issa jien jgħidli ma nafx Grieg ta' ma bdejt nifhimha. Jista' jkun ma jista' ma jkunx imma din li beda jispeċifika u b'dan il-mod sewwa inkixef waħdu. Jiena lix qed tispellilu da meta jkollok kuntatt spiritwali, inti bil-fors qed tifhmu da bil-fors, jiena lix il-moħħ ma jitħallx. L-organu fiżiku ma jitħallx. Jiġifieri inti ta' xejn se tipprova tifhem, jekk inti se jkollok kuntatt spiritwali tkun qiegħed meditation sewwa. Inti moħħok tixxaffjaħ tagħlu. Ma tħaddmux dak qiegħed hemm, konxu int li qiegħed hemm x'inti tagħmel, imma dak il-ħin mhux se jinterferixxi. Inti qiegħed taħdem bil-ċakras sewwa, mhux moħħok qiegħed taħdem, inti qed taħdem bis-self tiegħek spiritwali, mhux bil-maj, bis-self, mhux qed tismaħha maj self, mhux bil-maj bil-ġisem, bis-self. Sewwa b'ruħek u bl-ispirtu inti qiegħed tikkomunika. Jiġifieri li qiegħed nispjega jiena jew li qed nipprova nispjega għax dawn l-affarijiet ma tantx tista' tispjegahom kif trid. Qiegħed ngħid illi kuntatt spiritwali ma jsirx ma jgħaddulekx dik l-entità in-naħa l-oħra sewwa mhux qiegħda tgħaddihulek b'mod li moħħok jista' jifhem, anzi moħħok jikrolla. Dan mhux se tifhmu m'għandek ċans. Imma ġo fik inti taf eżatt x'qalulek u m'għandek għalfejn introduzzjoni u l-ħadd jespremilek ġara għax inti biss taf x'ġara. Sewwa moħħok itilqu, moħħok ma jidħolx. Bħal meta inti kellek ħolma sewwa u meta pruvajt tispjegah ma niftakarix imma taf eżatt x'ġara. Inta jew inkella ma tistax tiġbor il-biċċiet biex taqgħad dik il-ħolma. Moħħok nesa, moħħok krolla. Għalhekk ma tistax tuża l-loġika biex tispjega l-ispiritwalità. Ix-xjentisti ma jifhmux din il-ħaġa għadha minn għalihom illi kollox huwa l-ispiritwalità hija invenzjoni, sewwa immaġinazzjoni tal-moħħ. Immaġinazzjoni xejn sewwa. Mela biex nikkonkludi dan il-punt jiena ma nemminx illi il-Madonna qiegħda tkellem lill-Angelik il għaliex hu bil-mod kif bida jispeċifika u jagħti d-dettalji lil Peppi bil-mod kif bida jirrispondi jiena ma nħossx illi dak kien kuntatt spiritwali seta' u tant qiegħed tant irid li jkollu kuntatt spiritwali illi qiegħed jimmaġina jew qiegħed jaħseb illi il-Madonna qiegħda tagħmel testabbilixxi dan il-kuntatt miegħu. Punti oħra li nixtieq nitkellem dwaru issa u l-apparenza ta' Satana. Il għaliex Angelik allegatament qiegħed jgħid illi qiegħed jara x-xitan. Mela ġifieri dan għandu dik l-abilità illi jara entitajiet spiritwali. Jekk hu veru qiegħed jara l-Madonna, mela allura m'hemmx dubju għalfejn dan għalfejn m'għandux jara wkoll ix-xitan. Imma ovvjament jiena bil-opinjoni tiegħi skont dak li naf jiena u skont dak li studjaj dwaru għandi ħafna dubji dwar dan il-każ ta' Angelik. L-ewwel ħaġa il-mod kif qiegħed jispjega ruħu mhux qed jikkonvinċini xejn jiena. Jew mhux qed jispjega ruħu sew, allura dak il-mod mhux qed ikun konvinċenti, jew inkella dan il-każ huwa jiena fals.
ma nixtieqx diskredita lill-Angelik kompletament. Ma hemm ħafna fatturi f'dan il-każ li mhux qed idoqqu li jiena, mhux qed idoqqu li għaliex. Anki fil-video meta jidher jaqa' mal-art dan ħadd ma ramih dan jidher ċar li hu waqa' mal-art. Dan waqa' mal-art. In-nies ħadu qatax xirraw mal-art, ovvjament dawn ma pretendewx li dan fil-li miexi fil-li f'daqqa waħda żgħira jirromla mal-art. U qed jgħid illi x-xitan wadbu, mhix hu waqa' ix-xitan wadbu, illa għaliex ix-xitan qiegħed jinterferixxi f'din il-missjoni tiegħu. Sewwa fil-missjoni illi tagħtu din l-apparizzjoni tal-Madonna. Qiegħda tgħidu biex jiġbor in-nies biex jgħaddi dawn il-messaġġi. Okay, ngħidu li irrid jemmina Angelik. Imma dawn l-apparizzjonijiet veru qiegħed jarhom, veru x-xitan qed jinterferixxi. Veru x-xitan wadda lill-Angelik. Lill-Angelik u għandha ċans ta' dal-kameras kollha mdawrin miegħu ma tistax tkellem direttament il-kameras. Tal-bombastiċi ta' kollha, tad-derit kollha, dan qed tagħmel l-istess bħall-ur kif il-ħarxin x'imdaħħel da fejn it-trionfalizmu u l-bombastiċiżmu. Alla mhux jagħmel fl-opinjoni tiegħi. Dina sar karnival tal-Madonna jiddispjaċini. Isiru diversi testijiet u l-istatwa tal-Madonna tiġi siġillata f'kaxxa tal-ħġieġ. Kemm iddum ġol-kaxxa l-istatwa tal-Madonna ma jiġrina xejn. 26 ta' Jannar 2007, il-ġurnata li fiha Monsinjur Paul Cremona inħatar Arċisqof ta' Malta. Angelik jgħid li daħal id-dar u jsib il-kaxxa tal-ħġieġ mifquwa b'esplużjoni żgħira minn ġewwa l barra. Fuq wiċċ l-istatwa tal-Madonna jitfaċċa deheb fris. F'Xarabak, it-tabib forensiku Ednja Bela Medici janalizza dawn il-fenomeni. Għalija dan it-tifrik ma rriżultax minn esplużjoni. Kieku riżulta minn esplużjoni kieku sar kollu minn punt fokali wieħed li sploda l-barra. Nista' nidentifika mill-ewwel li hemm mill-inqas 3 postijiet differenti fejn saru daqqiet fuq il-ħġieġ f'istanti differenti minn barra. 17 ta' Awwissu 2006. Angelik jgħid li attakkaħ ix-xitan waqt li kien qed jitlob fil-Knisja ta' Marija Reġina fil-Marsa. Ix-xitan allegatament jibqa' jagħmel bil kollox biex itellef lill-Angelik milli jwassal il-messaġġi tal-Madonna. Qed ikellem il-Angelik fi minnhom Angelik. Jinqata' isu xi ħadd trefgħu mill-art u għala jsut mill-art. U tefgħu b'saħħa kbira għal fuq ħajt ta' sejħa. Angelik kienet bil-baslu bil-fatt, ġie għal daru, tkaxkar hekk ma' ħajt ta' sejħ. Jiena biex qiegħed nara ħedir. Fejna għal fuq ħajt ta' sejħa. Angelik kienet Ma nistax nifhem fejn qegħdin jaraw. tkaxkar hekk ma' ħajt ta' sejħ. Ma rajtux itir jiena. Jien qed narah ieħor ankatura, mhux qed nara ħedir. Kieku qed jinqata' mill-art. Ila għal fuq ħajt ta' sejħ. Angelik Tidher ċar. baslu bil-fatt, ġie għal daru, tkaxkar hekk ma' ħajt ta' sejħ. Ara, tara hawnhekk ħapas żgħir lura hawnhekk. Kif għaddit din il-mara eżatt. U ħajjieħu r-rankatura. Dan ir-raġel qiegħed iħares lejh. U qed jgħid illi raħ jinqata' mill-art. La jidher ċar li mhux qed jinqata' mill-art, dan għadu b'saqa imissu mal-art, ankrati mal-art saqa, qed jieħu r-rankatura. Ġo, rajtu, tala jiġri da. Ma nistax nifhem kif raħ jinqata' mill-art. Tkaxkar hekk ma' ħajt ta' sejħ. Ara. Bas lura żejtu, u tala jiġri.
għal-ħajt jew għal-malar, fejn għadmu huma. Normalment jgħat fuq minn honhom, insinu ikun qed jitħaral impostu biex tkun qed jibda, normalment, wiċċu jiġi nirien, viola, tiqta' nifsu bik, bħal bniedem qed imut l-aħħar nifs, ma kif nagħmlu l-koruna. Dawn l-attakkijiet u dak il-moment ikun qed ninnota l-ġieli jkunu maċċar. Qed isiru l-ugri fuq u ħereġ il-mija minnhom, ħafna xejn, ġieli kien fis-sajf jiġri maċċar. U s-sabiħa ġieli kien fix-xitwa, ikun bit-tmiem. U kif jimmaterializzaw huma, kif jinnexxilhom jagħmluhom mingħajr nqataw il-flok, għax spieti jew taħt il-flok. Angelik jgħid li l-Madonna tagħtih il-pjagi għall-konverżjoni tad-dinja. Dina diffiċli ma biex taċċetta. Dina jgħada kif qal Peppi, hija diffiċli biex taċċetta, ma il-ħaġa hi li hemm dawn in-nies ikunu miegħu u qegħdin jarawhom dawn. Qegħdin jarawhom iseħħu. Jiena anke qed narhom fuq il-video m'għandix il-point of view li għandhom huma. Ma kif der b'mod ċar meta allegatament għall-xitan ramiel mal-art, jiena ma rajtux jinqata minn mal-art u jtiru, jinstabat mal-art, jien rajtu jiġri. Ma rridx niddeskreditah kif diġà għadt. Imma affarijiet tittejthom kif huma. Issa dawn in-nies jew qed jesaġeraw l-affarijiet. Ma nafx naqbad ngħid. Ta' min imur jarhom dawn l-affarijiet on site. Ira lix u nixtieq kif inkun hemm tiġri xi ħaġa għax naħseb jiena ser immur. Ser immur nara x'ser jiġri. Fl-appointment li għandu li jmiss, naraw veru dawn l-attakki jekk iseħħ xi attakk, u mhux veru dawn l-attakki fuq Angelik mix-xitan, u da fejn jaf li hu x-xitan, daqs kemm hawn entitajiet ħżiena, qed jgħid li hu x-xitan. Sewwa, jew inkella din il-mara li qiegħda tidhirlu din l-apparizzjoni qed jgħid li hi l-Madonna. U qiegħda tkellmu bil-Malti. Bil-garanzija ta' illi dak kieku kien Musulman, kien jgħid li Muhammad qed jidhirlu. Ma nafx naqbad nagħmel iżjed bih dan il-każ. Jien mhux qed nipprova, bl-ebda ma qed nipprova nwaqqgħu għaċ-ċajt. Imma mingħajr ma trid bissima fuq wiċċek ta' ironija titfaċċa b'mod naturali meta tara dan l-affarijiet jiena qisni qed narhom jidħu bin-nies dawn. Imma mbagħad min-naħa l-oħra qed naraw lill-mara tiegħu hawnhekk ċarissima qiegħda tgħid illi dak kollu li allegatament qegħdin jgħidu qed isir veru qed iseħħ dawn. Verament hija diffiċli tara raġel tiegħek ibati. Però inkun jisni għamilt bħal dawk in-nies kollha li kienu f'Bethlehem li Madonna ma tħabbar id-dar tagħhom biex forsi jilqawha biex twellet il-bina. Allura kont nkun waħda minnhom jien li nagħlaq qalbi b'fuċċa. U kull nhar ta' ġimgħa Angelik jibda jħossu ġieħ kbir u fuq idejhom fuq saqajh jitfaċċaw il-feriti tal-pjagi ta' Ġesu. Di tal-pjagi oħra. Għal-konverżjoni tad-dinja. Għal-konverżjoni tad-dinja. Nixtieq nagħmilha ċara di. Illi nies bħal Angelik illi qegħdin jippruvaw jgħaddu xi messaġġ veritarju jew le, jien m'iniex se nibilgħu. Jien għaliex. L-affarijiet li qegħdin iseħħu tajbin u ħżiena qegħdin iseħħu il għaliex huma aċċettati mid-divinità. Mid-divinità. Sewwa, dan huwa cycle minn ħafna ħrajn illi għaddew illi n-nies jridu jew ibatu fih sewwa biex jitalmu xi ħaġa jew iridu jgħaddu minn ċertu esperjenzi ira li il-ħajja hija lezzjoni u meta jiġi ħadd biex jipprova jsalvak
jew biex jipprova jorik biex tikkonverti, jorik xi triq biex tikkonverti, dawn l-affarijiet ma jeżistux, ma jeżistux. Inti tittan lilek innifsek biex titgħallem il-lezzjoni fil-ħajja. Nixtieq nikkummenta wkoll dwar mistoqsija oħra li saret lil Angelik. Peppe qallu, intra tara l-Madonna, qallu tista' tispjegalna kif rajta, mhux kif rajta, fis-sens kif inhi l-Madonna. Beda jispjegalu. Jekk taqbad santa sewwa u tħares lejn din is-santa tibda tisma' l-Angelik, inti qiegħed u tipparagona qiegħed tara l-istess affarijiet li hemm fuq is-santa. Imma veru tidherek il-Madonna. Jien ma nafx sewwa, imma qatt ma rajta. Imma naħseb jiena kieku xi ħadd staqsa din id-domanda lili u jgħidli eżempju kif taħseb inti li tidher il-Madonna. Ngħidlu illi ma nafx. Imma jekk da jinsisti, jien naħseb illi tidher forma ta' dawl. Nixtieq nitkellem dwar xi ħaġa oħra qabel ma ngħaddi għal punt li jmiss. Nixtieq nitkellem dwar it-twemmin. It-twemmin, x'ifisser? It-twemmin hija xi ħaġa illi mhijiex veru. Just temmen fiha. Illa għaliex kieku veru, kulħadd jemmen. Kulħadd mhux jemmen, kulħadd jaf. Mela allura it-twemmin qiegħda taħt naf, din naf, u da twemmin. Mela it-twemmin jista' jkun veru u jista' ma jkunx. Sewwa? U jien nistieq norbtu it-twemmin mar-reliġjon. Illa għaliex hawn ħafna nies iħobbu jużaw il-kelma twemmin. Mela allura inti m'intix ċert jekk qed temmen xtaqt ir-reliġjon tiegħek, mela inti m'intix ċert 100% hekk din ir-reliġjon qiegħda tgħidlek il-verità jew le. Sewwa? Għaliex, hekk kif diġà għadt, it-twemmin jista' jkun veru u jista' ma jkunx. Għaliex, ħa nagħti spjegazzjoni mela. Jien naf persuna ġie u beda jitkellem miegħi. U beda jgħidli ċertu affarijiet illi isek mingħajr ma trid, isma'u li, mingħajr ma trid temminhom mela moħħok diġà ħalok kundizzjoni fejn l-ġisem kollu sa jġalu jimxi wara din il-kundizzjoni u wara l-kliem li qalli dan l-individwu. Mingħajr ma rajt il-fatti jiena qabadt u għamilta evanġelju. Din l-istorja li qalli dan il-bniedem mingħajr ma rajt. Dak twemmin. Proset, dak twemmin. Għaliex ix twemmin? Illa jien ma rajtx. Mela, kif tista' tgħid li naf jekk ma rajtx? Mela allura imsejħulu twemmin. Issa, il-qassis fil-programm ta' Xarabank Dun George Dalli, Minister Żball, qal dak li jemmen m'għandux bżonn provi. X'jiġifieri m'għandekx bżonn provi? Hekk ikollok il-provi tant aħjar, anzi. Illa li x'imsa nibqa' jisni għaddej bit-tama. Illa li dak li jemmen xi darba jew waħda jew se jistaqsi jew staqsa. Imma tgħid veru qed jiddubita, mela jekk qed jiddubita, jekk qed jistaqsi, jekk qed jagħmel din il-mistoqsija ma tgħid veru, mela da il-fidi tiegħu mhix taf xejn qed ngħidula t-twemmin, illa xu stess ma jafx mhux qiegħed jaf dar-reliġjon tiegħu din 100% tiġri ta' ġifieri persuna
illi segwi reliġjon di xi darba jew oħra sa tajt, bejna u bejn ruħha se tajt. Imma tajt veru. Mhux sa tajta b'mod pubbliku, bejn ġisimha u bejn ruħha, qed titkellem magħha nnifisha di. Sewa il-moħħ qed jitkellem mal-konxu. Imma tajt veru. Jekk tisma' fil-fond, jekk tħoss fil-fond, itsir taf. Minnek stess isir, għax aħna diġà nafu kollox. Moħħna ma jafx imma. Moħħna li jiftakar f'din il-ħajja. Jiġifieri it-twemmin jista' jkun veru u jista' ma jkunx veru. Fi-ktieb tiegħi illi ppubblikajt ser naqra silta żgħira li ppubblikajt 2014, Diċembru 2014, Fallen Seraphim, ktib jiena fil-bidu dwar silta żgħira ta' dwar il-twemmin. 4 kelmiet jiġu. Ktibt. Belief is a thought form absorbed from something you've heard or read. It is a personal opinion that can neither be truly seen nor felt. Belief is like fear. It is triggered by something outside of you. Once allowed, it will invade and play your common sense, making you its slave. Mela, meta xi ħaġa ma tiġix minn ġo fik, sewa mhijiex veru. Fis-sens. Mhix sar merder u mhix veru ta' mhux dak is-sens. Meta bħal reliġjoni, jekk inti ma rajtix, jekk hija xi ħaġa spiritwali, sewwa, u inti ma rajtix qed temmina għax hawn dawn in-nies kollha qegħdin jemmnu, allura kif jien ma nemminix jew il-Knisja sakra tant hija ħasra ma nemmnux li l-Knisja jew għad tagħmel daqsna ġid, insomma. Allura il-moħħ x'kuntant ma tifhmux il-moħħ toqba. Il-moħħ ġalek għaliex inti tridek, inti tibża mill-verità, allura tħossok safety, tħossok secure. B'din il-belief, din il-reliġjon, din il-fidi sewwa. Allura inti toħloq din il-barriera madwarek reliġjuża u kull ma jgħidulek. U għax Alla, u għax hekk, u għax il-Knisja, u għax il-Qaddisin, u għax l-Apostli, u għax il-Qassis, u dak tiddefendi ruħek inti, sewwa, mingħajr ma taf x'inti tgħid. Il għaliex ir-reliġjoni hija suġġett komplikatissimu ir-reliġjoni. Ħafna reliġjoni taġri, ma qed nitkellem dwar ir-reliġjon Kattolika f'dan il-punt. U jiena meta bdejt nara l-programm ta' Xarabank u bdejt nisma' kemm il-qassis u kemm il-pastur jitkellmu se dawn it-tnejn suppost esperti tar-reliġjoni, it-tnejn huma. Meta bdejt nisma'hom jitkellmu b'dak il-mod kif bdew jitkellmu. Kieku jien mill-isqof, ngħidilha marra ma terġgħux tidru fuq it-television rigward il-qassis u rigward il-pastur, jien ma nafx da bir-rispett kollu, ma nafx kif ma jistħix jitkellem da qisu bela bibja u jafa bl-amment. Għax kull meta tkellmu jikkwota, dejjem jikkwota da. Ma tagħmlekx espert tal-bibja, nkollu tikkwota, da qisu bela bibja da. Jafa bl-amment. Imma skużi ta' u qal illi qarbila l-bibja, żgur qarbil tal-bibja, għax kull meta nisimgħu jikkwota xi ħaġa. Jiena għalija mhux qed jagħmel sens, għax dan qiegħed jaqra u qiegħed jinterpreta at face value, litteralment. Mhux qiegħed jara fil-profond tal-vers, mhux qiegħed jara x'hemm miktub, x'qed ifisser l-awtur, x'irid jgħaddi il-messaġġ li jrid jgħaddi l-awtur, le, qiegħed
jesprimi ruħu skont xem miktub. Sewwa? Fejn minnhom il-qassis qal illi Alla asla fuq kollu meta għalek jiena ħassejt bissima fuq wiċċiet kif jista' jkun ma tafx lil Alla. Jien diġà spjegajt ħafna fuq Alla u jisni qed niġbad ħin kollu nirrepeti l-istess ħaġa, inħoss li għandi nirrepetiha. Se nsemmi video ieħor li għamilt milux l-eżoteriku fir-reliġjon, sorry, mhux l-eżoteriku fir-reliġjon, Michael u l-esperjenza tiegħu l-esperjenza tat-twelid tiegħu fit-tielet dimensjoni. Anki Michael tiktibix Michael kelma waħda, Mika M-I-C-H-A.E-L, Mikael. He who is like God, fisserli. F'dan il-video spjegajt daqsxejn fid-dettall sewwa il għaliex għandi tajni bit fuq video ma nistax nibqa' nlablab għax inkella nagħmlu xi ġurnata sħiħa. Spjegajt min hu Alla. Issa jiena m'iniex speċjali jien, u naf min hu Alla, jien m'iniex speċjali m'għandi xejn aktar minnkom u xejn aktar minn qassis. Biss jien naf kif nittekkelja il-Bibja, naf kif nittekkelja. Il-qassis jiddispjaċini ngħid ma jafx. Meta qal inni aqqas biss nafu lil Alla, jien mill-ewwel indunajt m'hemmx għalfejn jgħid il-kelma tal-ġifieri qassisin ta' rank baxxa m'għandhomx idea x'inhu jiġri, imma żied ma tibda tgħidha l fuq, mhux talli jafu daw, talli qed idawru kollox bil-kontra, il-knowledge kollu qed jaħbuh biex lilna dejjem iżommuna flami u ma jridunix niskopru kemm aħna powerful u niskopru x'qiegħda tgħid il-Bibja għalhekk hawn dawn l-edizzjonijiet kollha tal-Bibja dejjem jaħbu. Dejjem ineħħu mill-Bibja. Jekk tagħmel paragun Bibja ta' 500 sena ilhom mal-Bibja tal-lum, jiġifieri. Ma tgħidha tal-lum novella u ta' qabel ktieb ta' knowledge immens, mhux għax tal-lum mhijiex, ta' ġifieri għax ma jistgħux ineħħu kollox, inkella iġibuha daqs dan il-ktieb. Sewwa jew iġibuha daqs hekk jekk ħajjoqogħdu jneħħu kollox, ma jistgħux ineħħu kollox. Insomma, qal illi qatt biss nafuh lil Alla, għadna ma nafuhx l-Alla, imma kif jista' jkun dan il-qassis da qed jgħid dan il-kliem ma nafux lil Alla, kif jista' jkun? Jiena nitbella meta nismaw dawn il-kommenti mingħand qassis, jiena nix dan suppost jaf. Naf jien illi ma m'hemmx dawk is-snin ta' sagrifiċċju biex inkun waħdani mal-Alla, jien ma m'hemmx sagrifiċċji kbar, is-sagrifiċċji li nagħmilhom jien fuq dan id-desk. Sewwa jew niġri xi pajjiż jemmolaw, xi rovini jew hekk, jew naqra jew nkella nimmedita u qasqasu sagrifiċċju dan huwa l-pjaċir tiegħi. Dan huwa din il-passjoni tiegħi, ġifieri nerġa' nirtirat li għad sagrifiċċju xi ngħidha għadha mhux sagrifiċċju. Sagrifiċċju jagħmilhom il-qassis, sewwa biss iċ-ċelebat huwa sagrifiċċju kbir li ċelebat huwa xejn diskussjoni taħraq. Ma nitlux fiċ-ċelebat. Qassis jew sopra tagħmlu sagrifiċċju kbir daw. Sewwa biex ikunu waħda min malla, ma kif qed tgħid inti ma nafux lil Alla. Jien nafu sew jien, u jien naf li jien parti minnu u parti minni kif inti tgħid illi ma nafux sew lil Alla. Ngħidlek fil-qosor ta' min hu Alla. U ma tara dak il-video li qed Michael bla bla bla. Alla hu l-kosmos. Sewwa l-Alla ta' dan l-univers, kosmos u univers. Alla u l-kosmos. Sewwa, issa taġġo fih
il-galassi, sistemi solari, pjaneti, bitna fi xmux, aħna l-annimali, l-elementi dak, kollu jiffurmaw parti minn dan l-univers, ila lix qegħdin ġo fih. Iċ-ċelloli, il-vini, l-arterji, l-organi, il-vini, l-adam, qegħdin parti minni, ma dak ġisem wieħed. L-univers huwa ġisem wieħed. Dak hu Alla. Għalhekk semmejtu Michael ħieħu iżgħajgal, illa li hemm 7 universi, sewwa, kollha jorbitaw ġo univers wieħed. Mela dawn l-universi kollha dawn is-7 universi plus il-kontenut li hemm ġo kull wieħed minn dawn l-universi, il-galassi u tibqa' sejjer. Sewwa, dawn is-7 universi qegħdin ġo univers kbir, the supreme universe, the all, il-konxju suprem. Dak u Alla. Dak u Alla. U aħna qegħdin ġo fih. Mela aħna Alla, għax aħna parti minn Alla. U Alla parti minna. Infatti Ġesu għalek. Sewwa, għal Ġesu jiena qiegħed ġo fih. M'għandekx għalfejn tmur il-quddies għax it-tempju int it-tempju mhux tal-ġebel, mhux materjali, it-tempju int. Sewwa, dawn huwa affarijiet ħfief l-aqwa. Il-Knisja ma nistax nifhem wara dawn is-snin kollha kif in-nies is-segwaċi Kattoliċi ma joħorġux minn hemm esperti wara 40 sena tmur il-quddies. Kamon jew inkella Assis wara da żmien kollu iqaddes jgħid dawn l-affarijiet ma nafx. Jien qed nitkellem b'mod konċiż ħafna ġifieri biex qed nidħol fid-dettalji, ma nidħolx fid-dettall nidħol fil-kotba. Sewwa, għax meta jien għandi tendenza meta nitkellem fuq suġġett nibda naqbes minn hemm magħlaw. Sewwa, allura nibża minn nifsi jiena, ma nkunx koherenti, ma nidħolx fid-dettall għax meta nibda naqbes minn hemm magħlaw qed insemmi eżempju l-ewwel bdejt insemmi fuq il-twemmin issa biss fuq xi ħaġa oħra, fuq Alla. Allora persuna tintilef, ara fuq ktir, inti tista' taqra kemm il-darba trini, sakemm ma tifhimha, sewwa, imma fuq video ma nħobbx nidħol daqshekk fid-dettall, fil-profond, sewwa. Iva, it-twemmin se nerġa' nirritorna għat-twemmin biex nagħlaq dan il-punt. Inkompli fuq din is-silta li bdejt naqra l-ewwel. Jiena ħtibt li your common sense, once allowed, ġifieri it-twemmin, jekk tħallih, jekk taċċettah, once allowed, it will invade and play your common sense, making you its slave. Be warned, belief is a slave maker. U veru, għax skjaf tiġi, skjaf ma tkunx taf. Min għalik inti li int liberu, li inti qiegħed tissegwi il-verità. Minix qiegħed ngħid illi ir-reliġjon li għax tmur il-quddies qed tagħmel xi ħaġa ħażina tagħna xi ħafna minn nies huma nies twajba bħal dawn in-nies li qed imorru ma' angelik fuq l-għolja tas-salib. Qed imorru hemm jitolbu dawn ma qegħdin jagħmlu xejn ħażin. Xejn ħażin. Qed itelfu lil ħadd, mhux qed jagħmlu vandaliżmu, ma qed jagħmlu xejn ħażin. Ħallihom jitolbu jikkongregawhom qegħdin jagħmlu ħaġa tajba. Tajba ħafna anzi daw. U l-Knisja ma nafx x'qed tiddaħħal jien, ix tiddaħħal il-Knisja, ħallihom jagħmlu li jridu. Ħallih l-Angelik, da Angelik mhux qed jagħmel ħsara lil ħadd. Jekk irid jikdeb u jixxena jagħmel dik-biċċa tiegħu. Imma n-nies qed da kienu li qed ilaqqal daw in-nies u qed iġib in-nies minn barra issa wkoll. Ħallihom ħajjiltaqgħu hemm jitolbu meta jagħmlu ħsara lil ħadd daw. Il-Knisja x'tindaħal? Di għamlet dan massakri kollha l-Knisja tiddaħal għax qed jieħu n-nies fuq Borġin-Nadur. Sax nifhimha di. Aħjar tara kemm il-miljuni qatlet il-Knisja f'700 sena qatlet 70 miljun ruħ. Sewwa inkwiżizzjoni, gwerer, kruċjati. Jekk taqbad issemmi ma tiqafx. Ovvjament ma tarmettihomx dawn tagħmel 70 miljun tarmetti l-Inkwiżizzjoni għamlet atroċitajiet. Imma ħafna mill-iskritturi sewwa ġibduhom mill-libreriji pubbliċi biex ovvjament inti ma ssirx taf il-verità, ma jinkixfux il-bolhom tal-Knisja. Anyway, I am fully conscious that the purest form of truth is importanti.
I am fully conscious that the purest form of truth cannot be unveiled in this dimension, fil-dimensjoni fizika, ma tistax tkun taf il-pura verità f'din id-dimensjoni, għax aħna għadna qegħdin fil-fiżiku fil-ġisem, għadna qegħdin jartrija ħasra. Kif pretendi li tkun taf x'isir fil-5 dimensjoni. Ma nafx x'isir, naf bija, jien naf bija. U ġieli mort out of body, ġifieri, imma ma nafx hemm essaġġ, ma nafx biex tikkonsisti għax inti meta tgħid dimensjoni taf taqsix fiha di. Mhux pajjiż ta' jew id-dinja ta' dimensjoni ta' dimensjoni. Ġifieri, id-dinja tagħna għandha d-dimensjonijiet tagħha wkoll għandha sewwa, aħna għandna d-dimensjonijiet tagħna wkoll. Din hija d-dimensjoni fiżika b'dan il-ġisem fiżiku. Jien hija fid-dinja fiżika. Issa, bl-astral self, bl-astral body jinsemmu fl-astral dimension. Għal kull dimensjoni aħna għandna ġisem. Cannot be unveiled in this dimension. I am not infallible in what I do, but throughout my years of spiritual and physical investigation, I have been able to crack some of the most stubborn and misleading allegories, and the only form of evidence backing my work is that which has been heavily distorted by the system, which is almost everything. Is-sistema immanipulatilla kollox. U jiena nibda nindanna meta nara n-nies. Attendew dawn is-sezzjonijiet ta' qoddiesa għal dawn is-snin kollha u għadhom ma jafu xejn. Jiddispjaċini, ma jafu xejn, assolutament. U meta nisma' l-qassis jitkellem dak il-mod, u mbagħad nisma' l-pastur jitkellem mela dawn sewwa wieħed Kattoliku u ieħor għandu r-River of Love, dak Kristjan, mhux Kattoliku, denominazzjoni Kristjana. Xejn jgħidu bħalissa. Protestant, dominazzjoni protestanta. Wieħed qed jitkellmu fuq l-istess affarijiet da mhumiex jaqblu da. Wieħed qed jgħid il-Madonna nadurawha, u l-ieħor qed jgħid il-Madonna ma nadurawhiex. Il-Knisja, speċjalment il-Ġiżwiti sewwa, lill-Madonna jadoraw. Mela, mhux lill-Ġesu jadoraw, lill-Madonna jadoraw. Mela il-Ġesu joboduh. For public consumption fil-pubbliku fl-uċuħ tan-nies. Dawn lesti li jagħmlu kollox biex jitraduh, biex imexxuk fit-triq il-ħażina, lesti li jgidulek il-ħin kollu. Lesti li jgħidulek iva, jiena nemmen f'Ġesu. Mela, id-domanda li jmiss li Peppi staqsa lill-Angelik, kienet dwar dawk il-5 tiem illi għamel f'Roma Angelik. U f'ħin minnhom da semma illi trevelja f'xi tanel sewwa tad-dawl. Jawla xi brieb bid-dawl li hemm. Din illum saret common knowledge, sewwa kulħadd jafa, anke bniedem li għasida jamandu ta' spiritualità jafa din tat-tanel ġifieri. Li nixtieq nikkummenta dwarha illi dan ġifieri kellu speċi ta' jew kellu near death experience sewwa, near death experience hekk tkun. Ir-ruħ toħroġ minn ġol ġisem sewwa, imma aħna għandna kuntratt mar-ruħ tagħna sewwa, il-ġisem għandu kuntratt mar-ruħ f'din il-ħajja, sewwa, ma dak il-kuntratt meta tmut, meta l-ġisem imut, il-kuntratt jispiċċa u r-ruħ titla', sewwa. Biex terġa' tinkarna f'ġisem ieħor terġa' titwieled u jkollha ħajja oħra totalment differenti jew tista' terġa' tirrepeti dak li tkun diġà għaddiet minnu fil-ħajja ta' qabel u tirrepetih ila li xi ma tkunx talmet dak li suppost talmet fil-ħajja preċedenti. Il-lezzjonijiet ma talmithomx. Għalhekk inti terġa' tinkarna ovvjament il-moħħ ma jiftakarx.
Illa xiek inti tiftakar li jisek għandek logħba ta' feċċiet. Ħafifa l-beċċa xogħla, ma di komplikati iżjed, ġas biex nagħmel eżempju ħafif. Taqal għalli rabieb bid-dawl ħireġ minnu. U jekk minix sejjer żball, kien hemm xi ħadd jew ma nafx min kien hemm, Anġi jew il-Madonna ma nafx min kien hemm. Allu li għallu inti mhix għallu inti se terġa' tkun. Din ukoll ma tantx ġermenta għaliex il-mod kif spjegaw, il-mod kif esprima ruħu. Issa nerġa' nirrepeti, jew ma jafx jesprimi ruħu da. U allura minħabba din il-ħaġa ma mhux qiegħed jidher daqshekk kredibbli man-nies u miegħi. Allura mhux qed jidher kredibbli għaliex mhux qiegħed jesprimi ruħu kif mhux qed juża l-kliem. Għax mhuwiex intis fl-ispiritwalità. Jew inkella qiegħed jivvintom dawn l-affarijiet. Anke jiena nista' immur logħba futbol sewwa u ma nifhimx jiena fil-futbol sewwa u mmur u nisma' dak taħdejja jgħid għax kien offside qabdu offside Inti mal-kelma meta tismgħu jgħid offside, issu mingħajr ma trid tgħid ta' dilettant tal-futbol. Sewa dilettant tal-futbol da. Ma moħħok ma jgħidx jifhem xi jew le, inti ġast qed tisimgħu jgħidlek. Mela inti meta tisma' lil Angelik jgħid għaddejt minn ġottanil. Sewwa, mela dak kellu near that experience. Jista' kellna ta' ġifieri, jista' kellha mhu qed jassoċja ma' din il-kwistjoni kollha tal-Madonna. Jista' jkun ukoll. Imma kif diġà għedt, iva dawn l-affarijiet kollha jaħasra qegħdin isiru bil-Madonna l-Verġines ta' kollox, ix-xitan, il-Madonna t-tatu, it-Tunnel of Light, jien naf imma kollox. L-aħħar domanda illi Peppi staqsa lill-Angelik, għallu jekk il-Madonna tibqa' tgħidlek biex tmur Borġ in-Nadur, imma l-Knisja twaqfek milli tmur Borġ in-Nadur, għallu inti min tisma' il-Madonna jew mill-Knisja. Il-mod kif irrisponda tajjeb, ġifieri Angelik, għallox jekk il-Knisja titwaqqaf dan il-proċess mirakolus, nsejħulu hekk sewwa, jekk titwaqqfu milli jsir f'dan is-sejt. Il-Knisja mhix se twaqqfu kompletament, se twaqqfu milli jsir fis-sejt. Imma xorta se jibqa' jsir id-dar tiegħi. Le, jew ġo fija, jew ġo nies, xorta se jibqa' jsir dan. Ġast il-Knisja qed twaqqafni billi nagħmel din l-attività. Irrisponda tajjeb ħafna. Imma qabel ma introduċa lil-panel, Peppi kien għandu qed jitkellem ma' Angelik, għallu l-istess domanda, imma kienet daqsxejn differenti. Infatti din id-domanda għallu nħallu għal imma kien staqsi xi domanda, jekk mhix nisbalja, kienet simili tagħha. Għallu il-Knisja fis-sens il-Knisja mhux qed tippretka, mhux qed tifrex il-knowledge, dak ir-reliġjon illi il-Madonna tgħidna nkunu nafu kif jista' jkun il-Knisja se twaqqaf din il-ħaġa. Sewwa, il-Knisja għandha d-dubju tagħha kemm hu ġenwin, Angelik. Imma jekk hu ġenwin, sewwa, jekk hu ġenwin Angelik, il-Knisja se tħalli lill-Angelik għaddej u mit-testijiet u
mill-indaġen li qegħdin jagħmlu l-Knisja jirriżulta li Angelik huwa ġenwin, sewa dan ser jitħallem hekk. Imma l-ħaġa illi Angelik qalilna. Il-Madonna qiegħda tgħidilna biex nobdu lill-Knisja. Biex nobdu lill-Knisja. Jekk nibda ngħid x'għamlet il-Knisja, in-negattività tal-Knisja sewa tajjeb ftit għamlet fejn il-ħażin illi għamlet it-tajjeb tagħha jintrada mill-ħażin il-Knisja. Allura jekk din l-apparizzjoni, din nixbija mirakoluża tal-Madonna li qed tidher lill-Angelik qiegħda tgħidlu issimgħu mill-Knisja, mela jingħu krolla kollox, jekk kelli daqsxejn ta' fidi żgħira f'Angelik li dan jista' jkun qed jgħid il-verità, mela hawnhekk biex sfaxxa kollox. Bil-fors, il-Madonna tgħidu nixemmlu qoddu lill-Knisja. Kif xaqat inti tista' tobdi l-Knisja jekk inti temmen. Jekk inti temmen. Imma jekk jiena naf b'ċertu affarijiet, b'ċertu fatti, sewa negattivi illi għamlet il-Knisja. Kif jien il-Madonna tgħidni nobdi lill-Knisja? Mela hemm xi ħaġa ħażina. Jew din il-Madonna li qed tidher lill-Angelik hija negattiva li kif qal il-pastur entità ħażina tista' tieħu forma ta' xi ħaġa tajba wkoll u tingannak li dawn isiru. Ħafna drabi, eżempju persuna minn għalija qiegħda tiċċenelja ma' xi entità tajba sewa u fatti jkun xi spiritu da, skuża kelma biex jitnejjek bik. Sewa, u kun qed jgħidilek informazzjoni ħażina u inti minn għalih din l-informazzjoni li hi tajba, għax qed tiċċenelja ma' anġlu xi ħaġa jien. U da ma jkun anġlu xejn, ikun anġlu negattiv, ikun anġlu veru, ma negattiv, ikun demonju. Da. Infatti meta persuna tipprattika l-Ouija board, qed tkun qiegħda tiftaħ ċertu bibien. Illi inti aħjar ma tiftaħhom xejn għax inti isek ftaħt il-bib ta' barra u insa jidħol merħba bih tajjeb u ħażin. Dak il-bib tiftħu u taf tiġi xi entità, inti tibda tistaqsih min inti. Da jkun jismu Peppo u jgħidlek jien Ġanni. Tgħidlu inti tajjeb, tgħidlu inti ħażin, jgħidlek jiena tajjeb. Imma inti fejn taf? Fejn taf? Jiġifieri jista' jkun ukoll li din l-entità li qiegħda tidher lill-Angelik. Anke mhux qed jagħmlu xi ħaġa ħażina sa morbota ma' d-domanda tal-aħħar meta qaltlu obdi lill-Knisja. Hawnhekk sfaxxa kollox, allura din l-entità li tidher għaliha din entità ħażina, negattiva biex qed tgħidlu obdi lill-Knisja. Il-Knisja għamlet daqs dawn l-atroċitajiet. Ħansemmi xi ħaġa bażika xi ħaġa bażika ħafna li jaf biha kulħadd. Meta daħal id-divorzju, il-Knisja ma tolleratux id-divorzju għala mela persuna taqla xaba kuljum mingħand il-partner tagħha hemm raġel u kemm mara. Sewwa jew jaqlibha left right and center da xorta ma tidhomx id-divorzju, ma tidhomx id-divorzjaw għala li tkun qed tikser il-liġi tagħha, mela għamlilna xi liġi. Skużi ta' Alla għamlilna xi liġi, Alla ma għamlix liġijiet. Dawk l-10 mandamenti mhux talla, fejn il-Bibja mhux talla dawk l-10 mandamenti. Dawn is-segwaċi reliġjużi minn għalihom li dik il-Bibja hija l-kelma talla, dik mhijiex il-kelma talla, Alla ma għamlilniex riqgħu liġijiet. Inti liberu, inti tagħmel li trid. Issa skont it-triq li tieħu. Sewwa se tiżvolġi l-ħajja tiegħek li jmiss. Jekk int se tibqa' ma titgħallimx, ser tibqa' tirrepeti l-istess sakemm xi darba titgħallem.
Sewa di tiffunzjona l-istess ħaġa bħal-iskola. As above, so below. Sewa, inti jekk ser tibqa' ma titgħallimx dik il-lezzjoni, ser tinkarna u titwieled u tinsa kollox qed terġa' tirrepeti l-istess ħaġa. Sakemm titgħallem. Sewa, dik hija natura, cycle. Is-cycle hija in-natura imperfection. Sewa, cycle hija natura imperfection. M'hemmx regoli, m'hemmx liġijiet. Kull manna għażliet fil-ħajja, choices. Il-liġijiet il-bniedem għamilhom u regoli, imma l-għażla tiegħek biss. Dik biss li tagħtek in-natura u l-konxu, l-għażla hija tiegħek. Ħadd ma jista' joħodilek. Issa, jekk tista' tagħmel ħaġa tajba jew ħaġa ħażina, l-għażla hija tiegħek, imma Alla qatt ma ndaħallek. Qatt ma qallek. Toqtolx ta' jew għex ħajtek tajba. Int għandek ħajtek dik tiegħek. Għamel li trid. Għamel li trid. Aħna għandna tendenza nwaħlu f'Alla jekk ibotilna xi ħadd. Jew naqbad sobajja mal-martell, jew nixxuti għall-mejda. Alla weħel, Alla x'għandu x'jaqsam. Skużi, qed toffendi lilek innifsek għax int parti minnu. U qed toffendi lil dawk in-nies iżjed li toħroġ dawk parti minnu wkoll. Qed tifhem jekk għalhekk ma bitonlokx dawn il-Knisja mela suppost qed titgħallemhom illum, żommhom ġo magħhom darba għaddejja. Il-Knisja, sorry, Alla ma għamlilniex liġijiet. Ma għamlilniex liġijiet. Il-Bibbja mhijiex il-kelma tal-Alla. Sewa, jekk il-Knisja qiegħda tgħid li dik hija l-kelma tal-Alla. The word and the will of God. Skużi, tal-ema wieħed daqskemm fiha Allat. Daqskemm fiha Allat, il-Bibbja. Għallema wieħed qiegħda tgħid għax hemm ħafna Allat. Ovvjament, mhux bil-isem hemm fejn hemm referenzi fejn jissemma xi isem bħal Baal eżempju. Sewa, imma il-ħin kollu qegħdin nirreferu l-awtur jew l-awtur qegħdin jirreferu għal the God. Sorry, għal God, jew the God of Abraham, jew jinnaf the God Most High, jew the Lord God, jew the Lord. Meta qegħdin insemmu dawn it-titli kollha, aħna mhux qegħdin nirreferu għall-istess wieħed sewwa, għaliex għas-sempliċi raġuni illi meta f'dan l-avveniment dan l-Alla sewwa li l-Knisja tgħidilna li hemm il-liġijiet tiegħu kollha f'dik il-Bibbja u din hija l-kelma tiegħu. Sewwa. F'dan l-avveniment toġbu jisalva lill-Iżraeliti kollha. Imma meta qabżet l-ċinga fir-ritwal ta' Pejor, sewwa, qatel 23,000 Iżraelita. Dan ġa stax marru. Ġa Moab, kienu ġo Moab daw, sewwa, u marru jadoraw l-Alla ieħor. Ipparteċipaw f'ċerimonja li mhijiex ta' dak l-Alla li kienu qegħdin isegwu dak il-ħin, dak iż-żmien. Sewwa, illa għaliex l-Iżraeliti mhumiex monoteisti, kienu politeisti, jemmnu f'ħafna Allat. Allura meta ngħidu li dik hija dawk huma l-liġijiet li tal-Iżraeliti, dawk tom lill-Iżraeliti, ma tomx lilna, issek inti tagħmelhom tiegħek, tagħmelhom tiegħek, dik biċċa tiegħek. L-għażla fil-fatt hija tiegħek. Mux tiegħi u taħat tiżjed ħaqqasi ta' dan li tgħidulu Alla, għax jekk inti se tikkonsulta miegħu tgħidlu ma tgħid nagħżilha din l-biċċa tiegħek. Għamel li tgħidlek qalbek. Isma' minn qalbek għax dik biss tgħidlek il-verità. Nixtieq nikkommenta u nagħlaq b'dan ħanibqa' fl-istess punt tal-Bibbja. Fejn kemm il-pastor u kemm dak kollha li kien hemm preżenti jaħlifu fuq il-Bibbja illi hija l-kelma tal-Alla. Nixtieq nikkommenta dwar ħanġib il-Bibbja biex taħsbux li qiegħed nifindhom dawn l-affarijiet.
sib fil-ktieb ta' Leviticus. Fil-ktieb ta' Leviticus. Ħanajdilkom daqsxejn, mhux hekk nifil ta' ġast ħanikwota. Dan l-Alla, il-benvolenti, dan it-twajjeb, sewwa, x'qalilhom lill-Iżraeliti, jekk ma jobdux il-liġijiet tiegħu. Issa diġà għidtilkom, da il-konxju l-Alla veru, dak Alla, jiena ma nsejjaħlux Alla, jien nsejjaħlu One Infinite Energy. Sewwa, nsejjaħlu Alla. Dan l-Alla, it-tajjeb ma tanix liġijiet. Sewwa, biex niftehmu, it-tajjeb dan kollu li hemm l-infinit, l-eżistenza. Imma da kombinazzjoni f'dan l-avveniment qiegħed jgħid lill-Iżraeliti għallhom. L-Iżraeliti għax kienu tradew darba tnejn tlieta lil Alla fl-aħħar qabżit l-ċinja. U għallhom hekk. Mela dan qiegħed fil-ktieb ta' Leviticus chapter 26, verse 27, insomma, ma da jibda minn chapter 26 minn verse 1 sa verse 40 ma jibqafx jeddidhom. U jeddidhom mod tal-biża' ġifieri, imma mhux se naqra da kollu, sar naqra ġast biċċa żejra. Mela, isma' x'sa jgħidilhom. If despite all this you still persist in disobeying and defying me, I also will meet you with fiery defiance and will chastise you with sevenfold fiercer punishment for your sins. Till you begin to eat the flesh of your own sons and daughters, I will demolish your high places, overthrow your incense dens, and cast your corpses on those of your idols. In my abhorrence of you, I will lay waste your cities and devastate your sanctuaries, so forth and so on. U jibqa' sejjer jeddidhom da bil-mewt, jkissirhom u jaħraqhom. Da, jekk jogħġobkom l-Alla illi f'daqqa waħda fit-Testament il-ġdid biddel l-attitudni tiegħu da. Fit-Testament il-ġdid biddel l-attitudni da. Għax ġara. Niraw da. Ikkonverta da l-Alla ġara. Għax inti ma nistax nifhimha. Mhix tal-li ma nistax nifhimha. Ma nistax nifhem kif il-Knisja qiegħda tgħid li din il-kelma tal-Alla. Meta mhux Alla wieħed hawn. F'dan il-ktieb għalhekk semmejtu The Divine Assembly of the Eliahim, illi dan mhux ktieb ta' Alla wieħed sewwa. Dawn huma ħafna Allat. Ħafna Allat dawk hemmhekk. Dan il-ktieb qed jgħid il-verità, imma sfortunatament il-Knisja oġobha tqaċċat ħafna bil-versi u timmanipula ġifieri left, right and center biex jiena ma tħallilix niskopru il-verità. Jien ma fadallix x'ngħid iżjed naħseb ħadtilkom raskom f'dan il-video naħseb għamiltu twil wisq, ma jiena nħobb ikun hemm xi ħaġa tiġi f'moħħi dak li nixtieq ngħaddiha. Sewwax, misel itilfu xejn. Aħna, issa jekk inti jogħġbok dak li għadt, irriċerka dwaru u kun naf inti. Solitan, tiffollowjanix lili, temminnix. Qed ngħidlek temminnix lili, mur irriċerka int. Inti tissiba il-verità u għans tissiba, ma temmina kemm trid, imma meta tara int, meta tesperjenza int u meta tħossa int. Ħallix xi ħadd ieħor jgħidlek xi ħaġa jinfluwenzalek moħħok sewwa għax dawn l-elit li jibdu l-ispak dak li talmu sewwa għalhekk għandhom din l-awtorità kollha u lilna ġabulna biċċiet tal-art sewwa ira niskoprew daw illi il-bniedem b'saħħtu kemm hu b'saħħtu kif timmanipulanu dan l-organu da sew, ġibtu qisu pupazz. Qed tifhem, jiġifieri għal dik ir-raġuni ma li tinġib il-ħadd pupazz bil-kliem. Sewwa.
ġast morru, irriċerkaw, kemm tifilħu il għaliex bnidem avżat nofsu armat, u meta tiskopri xi ħaġa int stess, tieħu pjaċir biha, tgħidha. Realizzajt xi ħaġa, skoprejt xi ħaġa, irnexxieli niskopri xi ħaġa. Ser nieqafaw dan il-video, nispera illi ma dejaqtkomx, nispera illi dak li għad iservi ta' ġid, nispera kolli ċarajt xi ċertu punti illi ma sarux fil-programm ta' xarabank. Ovvjament il-panel tant kien kbir u kien hemm nies fih li ma tistax inti jkollok il-ħin biex tevolvi f'suġġett vast bħal dan, tifhem, allura jiena xtaqt li nikkummenta fil-kwit tiegħi, ġoddar tiegħi fil-kwit tiegħi, nikkummenta dwar ċertu punti illi ittqajmu kemm mill-preżentatur Peppi Azzopardi, kemm mill-panel u kemm mill-mistiden speċjali Angelik. Jiena għalija il-każ kollu mhuwiex ġenwin. U se nikkonkludi b'dan għaliex wieħed irid jinvestiga b'mod personali, kemm b'mod fiżiku kif ukoll b'mod spiritwali. Hemmhekk nistgħu naslu għall-konklużjoni, nistgħu nagħmlu mit-programm u nġibu mit-forensiku għax jekk hija veru din kwistjoni spiritwali. Il-forensika din għalija misma xejn għax spiritu ma stax taqbdu u d-dawru kif trid u tara kux kwadru jew tont, tifhem dawn ma jekk hu veru każ ġenwin spiritwali, da ma tistax iddaħħal l-ebda xjenza ħliefi xjenza spiritwali. U dawn in-nies li qegħdin ikunu ma' Angelik qegħdin jgħidu li l-każ huwa ġenwin. Hija stramba ħafna din. Ser nieqafaw dan il-video jiena naħseb li parlajt iżżejjed, ma nistax nagħti konklużjoni li f'din il-konklużjoni mingħajr konklużjoni. Peppi qal il-każ l-investigazzjoni se tibqa' sejra. Issa naraw x'ser jiġri minn hemmhekk. Nixtieq inselli għalikom kollha, nispera li ħadtu pjaċir tieħdu dan il-video, taraw dan il-video. Kif diġà temnunix, ir-riċerkaw idkom, nemmen biex tista' ssir ta' fil-verità. Minn ħadd iżjed. Grazzi.